Illum se naqra l-aħħar ħrafa mill-ktieb taħt sema Kwiekeb, adattament ta' Trevor Zara. Din hija ġabra ta' ħrejjef folkloristiċi Maltin u l-ħrafa tal-lum jisimha ħaġa muħġaġa lil bint is-sultan. Darba kien hemm furnar u martu li kellhom tifel tas-sew għażżien. Kull meta kienu jqabduh xi biċċa xogħol kien dejjem jagħmilha bil-maqlub apposta. B'hekk ma kinux jerġgħu jqabduh jagħmel biċċa xogħol oħra. Is-sultan ta' dak il-pajjiż kellu tifla ta' ġmiel li ma bħalu. Kellha wkoll moħħa tajjeb. Ħadd ma kien ilaħħaq magħha għall-erf li kellha, iżda kienet imkabbra ħafna. Missiera prova kemm il-darba jżewwiġha mal-aqwa prinċpijiet, imma din f'kull wieħed kienet issib xi tajt. Sa fl-aħħar biex issodd ħalq missiera għatieta li tiżżewweġ biss lil dak iż-żagħżugħ li jgħidilha tliet ħwejjeġ moħġaġa li hi ma jirnexxilix issolvi. Iżda jekk mill-banda l-oħra jirnexxilha ssolvihom, lil dak iż-żagħżugħ jaqtawilu għall-mewt. Missiera kellu jaċċetta u minnu fih bdew jaslu l-aqwa kbarat tas-saltna u l-isbaħ prinċpijiet tal-pajjiżi ġirien, kollha bit-tama li jiżżewġu lil bint is-sultan. Imma boloħ li huma, il-koll kienu jispiċċaw ndendlin għalx il-prinċipessa kienet dejjem taqta' kull ħaġa moħġaġa li jgħidula. Mela, it-tifel l-għażżien tal-furnar twebbel li jmur jittanta xortieħ ma' bint is-sultan. Ommu tarġ kemm bkiet. Mela tassew tliftaqlek, bdiet tipprova tiftaħ l-għajnejh. Ma smajtx kemm kbarat u prinċpijiet spiċċaw fuq il-forka. Trid tispiċċa bħalhom? Imma t-tifel ma rridx jaf. Ħamiegħu l-ixkubetta tal-kaċċa u lil-nemsa, il-kelba u rħiela lejn il-palazz. Imma qabel telaq, ommu tagħtu ftira kbira. Qaltlu, din ftira speċjali. Għamilta apposta għall-prinċipessa. Ma li tasal, qis li tagħtijiela. U hekk bin il-furnara telaq ifittex xortieħ. Għamel jum sħiħ jimxi qalb ir-raba u ma damx ma qabdu l-ġuħ. Il-kelba wkoll bdiet tħares lejh u tokrob. Se naqbad niekol, beda jgħid bejnu u bejn ruħu. Imbagħad ftakar fil-ftira. Ħareġha mill-forġa, qasamha f'bixtejn u ta' nofsa lil-nemsa. Din kellha ġuħ aktar minnu u kilitha f'gilma waħda. Ma bilkemm laħqet beleta li ma daritx żewġ dawriet u mietet. Proset, ħej, qal bin il-furnar. Mela ommi għamlet il-valenu fil-ftira. Ridet toqtol il-prinċipessa qabel ma din toqtol lejli. Refa l-ħorġa u l-ixkubetta u kompla triqtu. Meta mexa passejn ta' ħarsa lura u jilmaħ 3 ħamimiet jinżlu jnaqru il-fdal tal-ftira. Imma minnu fih waqgħu mejta fuq il-kelba. Iż-żagħżugħ tbissem. Hawn għandi l-ewwel ħaġa moħġaġa għal bint is-sultan, qal f'qalbu. Mietet nemsa u 3 magħha. Kompla triqtu lejn il-palazz imma issa qabdu għaġġ kbir. Wasal ħdejn wiet bl-ilma u kien se jersaq jixrob, meta fl-ilma jilmaħ baqra mejta fil-wiċċ. Mixja mal-kurrent tal-wiet u fuq il-baqra jilmaħ 3 safar inaqru d-dud. Bin il-furnar reġa' tbissem u qal f'qalbu. Din hija t-tieni ħaġa moħġaġa. Il-mejjed imexxi lil-ħaj. Iż-żagħżugħ kompla triqtu lejn il-palazz u l-għaġġ issa beda jafsu. Wasal ħdej knisja ċkejkna fil-kampanja, kienet battala għal kollox. Daħal biex jara jsib xi għajn tal-ilma x'imkien, imma lemaħ biss il-lampir imdendel jixal ġu nofs il-knisja. Minnu fih għaddilu ħsieb. Ġo l-lampir ikun hemm tazza biż-żejt, tom ġo tazza oħra mimlija bl-ilma. Malajr tela fuq siġġu,
neħħa t-tazza taż-żejt u xorob l-ilma tat-tazza l-oħra. Meta qatalax bil-furnar qal f'qalbu, din ukoll tista' tkun ħaġa moħġaġa oħra l-prinċipessa, xrobt l-ilma imdendel ma jmiss mamkien. Ħareġ mill-Knisja u kompla għal triqtu. Issa kien qata kemm xejlaġġ, imma ma damx ma ftakar li kien għadu bil-ġuħ. Ta' daqqatajn madwaru u ġol ħaxix ftit il-bot minnu jilmaħ fenek salvaġġ. Refa l-xkubetta, ħal mira u qatlu. Issa nista' naqta' l-ġuħ qal bin il-furnar u beda jara jsib ftit skuk nixfin biex ikebbes in-nar. Ġorokna jilmaħ salt kodba u gazzetti mormijin. Geddes kollox munzel wieħed, qiegħed fuqhom it-skuk li sab, kebbes in-nar u beda jixwi il-laħam tal-fenek. Meta kielu xeba, iż-żagħżugħ intelaq taħt ħajt jistrieħ u malajr għaddielu ħsieb. Din żgur hija l-isbaħ ħaġa moħġaġa għal bint is-sultan, qal bit-bissima, kilt il-laħam mixwi fuq kliem in-nies. U hemm nieqfu l-ewwel parti ta' l-istorja.